tajja. U ma setax iniżil għadha għana. Allura ħarġu allegazzjoni just an allegation illi hemm aġir suspettus f'rigward it-tifla. Tal mod li anka jraqqada miegħu, daqshekk biss, u dan tgħidu t-tifla stess. B'din il-karta omma, jiġifieri omm il-mara taħija u il-mara taħija marru d-depo u marru l-vice squad. Għand l-Inspector Grazzjella Muscat. L-Inspector Grazzjella Muscat ma kellix past history tal-case u just on an allegation ta' telefon kol il-ħija dan innoċenti għall-aħħar qas jafal xi ġdieħen għal-klwejja immedjatament id-depo bit-tifla. Dan mar hemm mekka suspecting nothing. Ipparkja l-karozza barra, niżel l-ambrazzetta magħha u daħal hemm. Minn hemmhekk aħna taħt that was a Tuesday 8 April, minn hemm dan ir-raġel sparixxa. Ħa niġi għal dan il-każ later on meta għandikom il-version tiegħu, issa nkompli bil-version tiegħi all the facts I'm going to present u għad the right jiena u mbagħad għalli the witness. Mela Tuesday evening dan għama daħal xiddar flaxija we're quite preoccupied and worried. Wednesday morning I receive a telephone call irċevejta mill-police depo. Għallun għamnek id-depo tal-Furjana, tinkwita u xejn, nikola sa t-soppardi, jgħat maħna, he's in safe hands, don't worry, ta' jgħat maħna, għax għamna investigation għaddeja, jgħan nsaqsiħ fuq xiex, majtin il-lebda informazzjoni, ta' jgħat imma don't worry, jgħat għaw. Jgħaddi l-ħin, aħna la risposta, inċempel id-dar, nistax naqbat l-avukat, nistax naqbat l-avukat, l-għand il-telefon tal-avukat tiegħu, Rafael, ommi u missier ma kienux id-dar u ħafna ġen. I managed to contact the lawyer in the afternoon, tajjeb, u għalli jisma għalli mill-lider għet ħabbatom ħafna fl-investigazzjoni. Għalli bekk għet juhu l-ħin. U sar flaxija. Saru s-sitta u għadu għas nafu xejn. Fid-disa u nofs tal-erba, ġifir twas Wednesday night April, fid-disa u nofs, nirġi telefonata. Il-telefon sissa kienu kollha indirizzati lili. Għadu li inti għandek il-ġardinier anzjani, għandhom problemi tagħhom medikli, ma nixtuqx nikkutawhom. Ċempli l-inspektor Luis Kalleja, għalti mistrat soppariet la Iva, għalti hu Iva, ejja immedjatament id-depu, fid-disa u nosta bil-lis, immaġina. Għetti l-esma għalbi, tal għandi hija ijat maħkom, fuq xiex fatta u kif asnafu. Issa trid li jidu kol, fuq li makkużi. Għetti li għandi ġiġ titfal zaħar id-dar, tini ċans nġib babysitter, forsi toqot maħkom, jew nirranġa mal-mara. Għalti li għet muġġej issa immedjatament, għannibad karuzza tal-mobile u ħajġibru kissa. Tajjeb, dan kien il-klient. Qed l-esma, qed l-għajjena ġej żgur, kull ma rrid, qed daqsxejn ħin. Sakemm issir ilibes u dana, wasalna d-depo. Wasalna d-depo at around half 9:15 to 10. In the evening, it was mela ġifieri Wednesday flgħaxija dana. Kif tħallna, ħallejt il-pa mal-pulizija ta' reception barra, kienet jara t-television u l-futbol qed taħjena ħallih miegħu jikkalma hemm. GCID, jippikjani lili, għal-rena li jikompjani ġewwa, u tħalt miegħu, rajtu b'nidem kalm, I was quite calm and composed, jena kolli ma' n-nies u ma tax nippanik jawis. Tellani tarax fuq, daħħalni ġo kamra, u warajja kien hemm ġiex pulizija pajzana, nisa, la numru, kien hemm mara quddiemi li wara sirt naf fiha l-inspektor Luis Kalleja, magħha wkoll kien hemm spettur ieħor, ismu mhux f'moħħi imma kien doktor I think huwa xi avukat imma huwa spettur hemmhekk. Ġifieri jekk hemm naxxita tagħha. It-terter quddiemi bdittejn li mistara t-soppardi qodli bil-qiegħda, qodli bil-qara qed nafsa qodli bil-qiegħda. Qed tilesmet lena I'm comfortable standing, ejd li xi stanqala, u qed x'huma l-akkużi kontrija. Qalti le qalti mhux l-akkużi kontri, qalti ħuk ta' fatili jekk mill-ewwel ċumbom biex tara r-reaction tiegħi, qalti ħuk weġġalna pulizija, ħarab jiġri qabeż minn ġo tieqa u qed imur fis-salaj tiegħu. Ċumbum, immaġinaw kif toħodha. Jiena nqermakom, I was prepared for the worst, I didn't react. Ġbit ċakarta u lapes, qed tradu mija favor tieni l-partikulars tiegħek, minn kien l-interrogating officer, it-time of the accident u minn fejn waqa'. Baqgħet iċ-ċassalejja qalt li inti tafx qed ngħidlek, ħuk qed imut l-isptar. Qed tilaq il-mejjet jiena mhux ħanġibu. Imma rrid inkun naf eżatt x'ġara, qalt li mela ma tix tkun taf int. Eżatt, ġibdi l-missierek issa. Ħalli ngħid lilu, qed tilaħli ngħidlek ħaġa. Imut wieħed mod u ħanoqtlu familja sħiħa issa hija ħaġa oħra. Qed tilaq il-pa ma rridx ngħidlu issa, ġibli karozza tas-CID issa, wassaluli d-dar minn fejn ġibtu, u għejdu li ħadd teħlift. Jiena ħamur il-mater dejna l-kondizzjoni ta' ħija u jekk huwa opportun il-lejla ngħidulhom, jekk le ngħidulhom ħin ieħor. Qalt li karozza m'għandix tas-CID, qalt li kombinazzjoni m'għandi xejn.
Mom, somma, to cut the story a bit short, mena woman hemm irranġaw. U ħadd il-missieri, wasalt il-missieri, dan miskien qal li qabadni minn idej, qal li mexxi nixru l-barra minnhaw. Qatlu li qed ma nistax niġi miegħek jien, qal li minn ħajżomok ukoll. Qatlu li qed lu dal-ispettur kombinazzjoni ħadi minn naxxar ħajwaslek naqret li jiena ġej ma hija dal-waqt. U ħadu telaq. Minn hemmhekk bqajt sejjer jiena l-ITU, jiġifieri dan kien l-erba' id-9 ta' April għall-ħabta tal-11 nofs ta' bil-lejl. Nidħol l-ITU f'xi nofs il-lejl. Lakin hemm reception ma kien hemm ħadd bib magħluq rajt jiena. Ma tista' tħabbad la jiftaħlek, ma jiftaħlek ħadd. Nara patri ġej, qatlu fader, qatlu għal Nikolas, qalli li għalli għahda xieħa, uħat il-ruħ. Daħal namil sija u nofsu ħren, istenna saru sija mosta fil-ħodu. Ħareċ, għabadni minn idi, qalli tajtu l-grizma, ta' għalli tajtu l-grizma. Ma flaħx aktar jena, qatlu kun għara paċenzja, għandi ġdaw ċanzjan id-dar, ejd li uxħajiex saħada. Għaxie mux ħanġurra l-ħajti din id-di mut li saħada u ma jkunux rawħ. Għabadni minn idi, asfalaħ jitkellem, kaxkarni ġewwa miegħu, fetaħ il-bib il-kar tiegħu u kif rajt il-ħija hemm konti xxukjat, tara ġolf ta' raġel u bqajt imbellaħ wara li taraħ imbagħad ma kellu xejn dar-raġel. Fiżikli barra wiċċu, wiċċu perfett. Kull ma kellu girfa żgħira hawnhekk fuq rasu, ċuċata, u l-fqija qed nara ġolf quddiemi. Kif ġejt viċin, kellu d-benġila kbira on his left chest. Il-benġila ma kienx friska, kienet viola, viola skura. Ma kienx għadu kawu għada raġel. U ġit tabib, etlu dot, etlu għandi zew ċanzjani darx ħan għamil, ħan informom dawn, ħajjeġ sa' dax nidu l-għada fil-kas. Kien barrani kellimni bl-Inglis, nirrepeti jazat xqalli bl-Inglis, għalli he has no head injuries, he came in talking, daħal jitkellem għaw l-ITU. Għalli his spine is totally intact. No injuries to his spine, maybe some bones attached here and there. All his legs are perfect, no broken legs, no broken ankles. No broken right hand. All but he has a lot of damage just on his left side. He has a totally shattered left arm, totally shattered left rib cage. All and the worst thing, all his lungs. All his lungs are as if you took a bunch of grapes, you smashed them to the floor, and you remain with a lung. Lampi mas. Għalli they are totally crushed. Għalli his left lung is useless and he's just living on 1/4 of his right lung. From 1/4 to 1/2. Għalli if it was my parents rush now and inform them. Dreġir għaz dawn id-dar u informajtom bil-traġedja illi ġara u illi xitqafi. Hija minn dakinar li kien l-erba ġifiri għet nitkellmu daħal emmela taħt Professor Grishti u kellu a lot of internal bleeding. Kienet jibbleed jizvina minn ġewwa l-ħin kollu. Kienu ovvjament bil-magna ta' n-nis ma setax juħu nifs waħdu dan, ma setax. Għaddit ġimgħa u nofs, il-pa kull jum miegħu hemm, jorqod hemm, kull jum hemm miegħu, tajjeb, jiena ma bkontx miegħu kull jum hemm. Imma on Thursday 17th, ġifieri għaddit kważi ġimgħa u nofs, beda jirpilja, miraklu. U kien restless mill-ewwel dan kellu xi ħaġa jrid joħroġha. Kif rani bil-mobile fidi, jenni bat SMS, beda jippuntali, jippuntali. U jgħid li għax ma sax jitkellem bil-bajfalu, untih il-mobile, għax qed jagħmel dan. U beda jipprova jikteb fuq il-mobile SMS. Ovvjament, blu ġieħ li kellu u forsi aqqas biss miskien ma seta' jara l-mobile, ma beda jipprova. Tibnilu karta bl-alfabet biex forsi jħażżel xi ħaġa, jipprova. On a Friday l-ewwel kelma tiegħu taqralu ħallqu l-reading, it-tifla. It-tifla, fejna t-tifla, fejna, ma flaħx jien, nejdu t-tifla ma luqa ġu istitut ħadu jilna, qas jett narawa, għetlu t-tifla edha miħaj, it-tifel, għetlu miħaj edhi, u straħ. Sassib t-il-pilja, beda jimur għall-ħjar, kellu pajt dewi naħkullu, naqramlu l-u maskla, u s-sibt fil-ħodu, meta rajnieħ, jenna kont preparat, ħadxie apparat miħaj, biex ikolli naqra evidenza ta' xista qed jgħid dana. U l-ewwel ħaġa li qal faqawni. Rino faqawni. Qatlu faqawk, qatlu x'faqawk qalbi. U bdiet l-istorja kollha li ħataraw later on fil-firmat li ħadna. L-istorja ferm itwal, għandna ħafna xhieda, inkluż l-avukat tiegħu li ħax-xhieda tiegħu. Tajjeb fil-video hemm parti minnha. U dan qal li jekk to put it short, qal li jiena rċevejt telefonata. Kienu t-tlieta flgħaxija biex nieħu t